Fl-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja u dawk indipendenti qed isir programm għall-istudenti tal-Year 8. Il-programm bl-isem ta' Teen Outside the Box jipprovdi liż-żgħażagħ bl-informazzjoni xierqa u jagħmarhom bil-ħiliet meħtieġa brabta mal-vizzji. Il-kunċett wara l-isem tal-programm huwa li żgħażagħ kollha għandhom iħossuhom liberi li jesprimu lilhom infushom b'mod uniku u li ħadd m'għandu jipprova jibdel lilu nnifsu biex jidħol f'kaxxa partikolari. Dan il-programm li ġie introdott mill-Aġenzija Setqa għandu lan li jkompli jibni fuq il-programmi l-oħra li bħalissa qed jiġu implementati fil-livell tal-iskola primarja. Il-manager tal-tim tal-prevenzjoni fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS, Gareth Grima, qal li s-sessjonijiet se jieħdu l-forma ta' workshops interattivi fejn iż-żgħażagħ jistgħu jiddiskutu diversi suġġetti permezz tal-użu tal-op online u riżorsi interattivi. Is-suġġetti koperti f'dan il-programm huma t-teħid tad-deċiżjonijiet u l-ħiliet biex wieħed ilaħħaq l-użu għaqli tat-teknoloġija u l-vizzji. L-għan tiegħu huwa sabiex jiżviluppa ħiliet u talenti fit-tfal sabiex jemmnu fihom infushom, sabiex ukoll jitħarġu fiktar deċiżjonijiet għaqlin, fiktar fejn jistgħu jkampaw mod aħjar fil-adolescenza tagħhom u fil-perkors tal-adolescenza. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti spjega li programmi bħal dawn jidentifikaw sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu ta' periklu għat-tfal infushom. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li permezz ta' dan il-programm dawn iż-żgħażagħ għandhom iċ-ċans li jitkellmu mhux biss ma' sħabhom iżda wkoll ma' għalliema biex jagħtuhom il-pariri dwar id-deċiżjonijiet li għandhom jieħdu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li inizjattivi bħal dawn jgħinu lill-istudenti u jagħtuhom formazzjoni xierqa filwaqt li jagħtuhom il-ħiliet meħtieġa brabta mal-vizzji. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li b'dan il-programm l-istudenti jkomplu jemmnu fihom infushom sabiex il-qudiem jirnexxielhom ikunu indipendenti u jażlu deċiżjonijiet li fuqhom jibnu il-futur tagħhom.